Il-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima għalli għas-sena skolastika ġdida li bdiet millum fl-iskejjel tal-istat hemm biżżejjed edukaturi sabiex jagħtu l-edukazzjoni meħtieġa lill-istudenti. Dan iddikjarah meta kienet jagħmel referenza għal dak li qalet l-MUT li allegat li m'hemmx għalliema biżżejjed filwaqt li assigura li l-34,000 student fl-iskejjel tal-Gvern se jiġu malma minn edukaturi professjonali u dedikati. Sa dal-għodu 26 ta' Settembru ovvjament aħna jiena informati li propju dak li huma l-edukaturi fl-iskejjel tagħna jikkaverjaw propju dak li huwa l-komplement meħtieġ sabiex it-tfal tagħna jingħataw l-edukazzjoni tagħhom, il-kurrikulu tagħhom anke s-syllabus tagħhom. Jiġifieri irid ngħid grazzi lil ħaddiema kollha tal-Ministeru kif ukoll l-edukaturi li ħassew illi huwa opportun li jiġu ingaġġati propju maċ-ċivil mal-Istat sabiex jagħtu l-edukazzjoni lit-tfal tagħna. Minn hawnhekk ngħidulhom grazzi. Mistoqsi dwar it-trasport b'xejn għall-istudenti kollha, miżura kruċjali li introduċa l-Gvern, il-Ministru Grima għalli sa issa hemm aktar minn 13,000 student li se jkunu qed jibbenefikaw minn dan b'investiment ta' aktar minn 60 miljun euro. Apparti l-investiment dirett mill-Gvern fl-istudenti Maltin Wawċin, bħalissa l-Fondazzjoni għall-Iskejjel ta' Għadda li hija l-fondazzjoni responsabbli mill-infrastruttura tal-iskejjel għaddejja b'xogħol fuq 27 proġett maġġuri b'investiment ta' 135 miljun euro. Permezz ta' dawn ix-xogħlijiet qed isir tisbieħ fl-iskejjel tal-pajjiż, qed isir manutenzjoni ġenerali, għaddejjin estensjonijiet ta' skejjel diġà eżistenti u anke proġetti ta' bini mill-ġdid ta' diversi skejjel. Fil-fatt żvelat kif mill-2013 sas-sena li għaddiet tlestew 35 proġett maġġuri b'investiment ta' madwar 84 miljun u 800,000 euro. Meta żżid il-proġetti li qed isiru bħalissa, l-investiment totali f'dawn l-aħħar 9 snin fl-infrastruttura edukattiva kien madwar 220 miljun u 650,000 euro. Il-Ministru saħaq li dan kollu huwa ċavetta sabiex niżguraw suċċess fl-edukazzjoni tal-istudenti tagħna. Ma' One News Clifton Grima ħabbar ukoll kif ingħalaq il-ftehim kollettiv għal-letturi tal-Junior College filwaqt li f'Jannar li ġej jibdew id-diskussjonijiet dwar il-ftehim settorjali għall-għalliema kollha. Xogħol kontinu għaddej mingħajr ħafna daqta trombi u propju flimkien f'dal-każ mal-MUT ħdimna sabiex propju naslu għal ftehim marbut ma' dak li huwa l-collective agreement, il-ftehim kollettiv letturi tal-Junior College. U allura dik hija naħseb jiena eżempju ta' kif għandu jsir ix-xogħol, ta' kif għandha ssir il-ħidma b'mod kontinwu u propju bħalissa nibdew nippreparaw sabiex propju ftit tal-ġimgħat oħra nibdew diskussjonijiet wara l-feedback intern kemm min-naħa tagħna anke tal-unions konċernati ta' dak li huwa l-ftehim settorjali ġdid li ħajkun jgħid propju jara li jtejjeb il-kondizzjonijiet marbuta mal-impjieg tal-edukaturi fl-iskejjel madwar il-pajjiż. Il-Ministru għall-Edukazzjoni saħaq ukoll li l-Gvern se jibqa' jaħdem u jinvesti sabiex jattira aktar studenti fil-korsijiet edukattivi li waslu għal professjoni ta' għalliem.